L-24 ta' Wissu jibqa' mfakkar f'moħħ kulħadd tal meta l-Italja waqfet u bkiet li 300 vittma wara t-terremot li jeżżel iċ-ċentru tal-Italja. Teżżiża li tkejlet 6.2 fuq l-iskala Richter bl-epiċentru kien f'Accumoli qrib Amatrice fir-reġjun ta' Lazio. 3 snin wara r-residenti taż-żewġ villaġġi nġabru fit-3:30 ta' filgħodu propju fil-ħin meta nħasset it-teżżiża ewlenija biex fiskiet isellmu lill-vittmi. Dakinhar il-maġġor parti tal-vittmi 230 kienu mir-raħal ta' Amatrice filwaqt li aktar minn 350 persuna oħra kienu ndarbu kellhom jittieħdu l-isptar għal kura. Barra minn hekk 2100 persuna kienu ngħataw ix-shelter f'kampijiet ta' emerġenza filwaqt li għadd ta' pajjiżi Ewropej fittxew jipprovdu prodotti ta' emerġenza bħal ilma, kutri u anke ikel. Involuti fil-ħidma ta' salvataġġ kienu pparteċipaw ftit anqas minn 4500 persuna fost l-oħrajn anke bl-użu ta' helikopters. Il-ħsara li saret kienet stmata li qabżet il-biljuni tal-euro, iżda fuq kollox ħallit straġi sħiħa f'ħajjet dawk mill-quta. Dan hekk kif parti mill-bini li ġarra f'3 snin ilu sissa għadu lanqas biss beda jinbena.